Sara tittilħaq tonxor il-ħwejjeġ, tara li tfal huma notfa u lesti għall-iskola. Tittilħaq tippreparalhom l-ikel u tiċċekkja li kulħadd tagħmel ix-xogħol tal-iskola. Malli jitilqu tittieħu ħsieb lill-omma li tgħix fl-istess dar. Trid taħsilha u forsi titmagħha meta tkun f'sensija. Wara li kollox ikun lest, Sara titmur tagħmel ix-xirja, ittellaħħa 3 sulari taraċ u tittilħaq issajjar l-ikel għal meta jiġu tfal. Din tinsema bħala rutina normali f'ħajja ta' mara Maltija. L-unika ħaġa hija li Sara għandha biss 12 sena. Dawk it-tfal huma ħuta. Missiera ma tafx minnu u l-partner ta' omma qiegħed il-ħabs. Omma rari tkun f'sensija minħabba tkun fis-sakra jew ħabba użu ta' droga. Fl-età ta' 12 sena, Sara tittieħu rwol ta' omm biex tkun tista' tipproteġi lil ħuta mir-realtà li qiegħda fiha. Imma biex tagħmel dan ma tantx tlaħħaq mal-iskola u jkollha titlef ħafna ġranet. Sara tgħix Malta u ftit nies jafu bir-realtà tagħha għax hija tifla missija u tagħmel kollox minn wara l-kwinti. Ġesu għadu jinsab moħbi fl-ifqar fost il-fqar, qiegħed ftit il-bogħod minn fejn hija int bħalissa. U qiegħed hawn Malta, hawnhekk stess. U jien fejn kont? X'għamilt?